Grazzi tal-li qed issegwu l-proġett Artek, proġett tal-Fondazzjoni Satar u l-Kunsill Malti għall-Arti, fejn flimkien qed nesploraw aspetti differenti ta' arti u teknoloġija u fl-istess ħin nippromovu wkoll il-kreattività. Infakkarkom li iktar informazzjoni tkunu tistgħu issibuha kemm fir-rivista Satar fis-sit satar.org.mt u anke fuq l-app tas-Satar. Illum magħna reġa' għandna lil Kate biex jispjegalna kif se nibnu it-tieni mudell. X'ismu t-tieni mudell, Kate? L-Artist Digitali. L-Artist Digitali. Naraw flimkien. Mela, Kate, x'qegħdin naraw hawnhekk l-Artist Digitali, x'jagħmel dan? Dan jiġi tamir li iħallik tidħol f'ħafna setturi biex niftehmu kull ħaġa li tixtieq tesprimi ruħek bħala arti, l-udjenza tagħha twassal għandhom, tikkomunika lehom. U fil-fatt f'dan il-mudell ħankun qegħdin nagħmlu oġġett illi jaħdem ma' modelli oħra li ħajkunu ġejjin fil-futur ukoll. Tajjeb, ħafna. Naraw forsi daqsxejn kif nistgħu noħolquh. Iva, mela kollox jitlaq bħal dejjem mill-mudell li ħajoffri s-Satar. Sewwa, il-mudell huwa xi ħaġa ċatta, flat packed, sewwa li ġo fiha ħansibu propja il-cutouts bil-folding lines fi għandek it-tinja fi ħassir, sewwa, u għandek biċċet oħra li ma tinżejnu bihom u nżidu mal-mudell. Mela, il-mudell jitlaq billi inti għandek bħas-soltu il-parti ċentrali li tinqala minn ġol mudell, minn ġol template b'dan il-mod, sewwa, u din ħankun qegħdin nibnuha verament malaj. Għax kull m'għandha ftit tinji u din bażikament nistgħu naqbdu nagħmluhom hekk. U ma ħajjejnuk ukoll u xekk. Iva, waħedhom jieħdu għat-tinja, n-ewwel nibdew minn ta' barra. U daw jieħdu t-tinja il-ġewwa. Issa, qabel ma mmur nagħti t-tinja lejn ir-raġġi, din hija piramida bħala forma sewwa, għandna biċċitna antenni hawnhekk li tajjeb li aħna nieħdu ħsiebhom mill-ewwel sewwa. Fil-fatt għandna waħda fin-nofs li qisha fit-triangolu tan-nofs li taqa' l-isfel. Sewwa. Jiġifieri. Ġdi qiegħda tkun diġà maqtuha minnaħa ta' fuq biss. Iva, ħatiġi direttament wieħedha f'posta. Għax inti tkun tajt it-tinja fejn għandek dak id-daqqiet il-ġewwa. Tajjeb. U mbagħad għandna qisu triangolu fin-nofs. Illi minna biex intuha s-saħħa għamilnila tinja fuq naħħa minnhom. Sewwa. Aw biċċa li taqgħu titneħħa. Okej. Mbagħad hawnhekk għandna tinja oħra li naqduha waħda fuq ġewwa. Tiġi qisha triangolu. Tiġi triangolu ma b'saħħtu. Piramida b'saħħtu tajjeb. U tkun trid tinkollha u dik hija parti naqra kruċjali mid-disinn. Għax hemmhekk ħajkun hemm ċertu piece. Kif spjegajna ħanpoġġu device li ħajpoġġa fuqha. Ħanagħmel in-naħa l-oħra li tiġi l-istess ħaġa. U nek jinkollaw jaqduha u xek l-aħjar. Iva. Ħanuża kollha mhux tal-istik imma likwida li hija effettiva u ħafna midrabi nsibuha għad-dar ukoll. Dejjem jista' jintuża anke glue gun u xek. Iva. Fil-fatt tara tajni għal kollha biex tgħinha ftit biex iżżomm għamilta żewġ paper clips. Tiskanta miljun użu għandhom dawn il-paper clips. Veru. Dejjem kuljum insibu ġdid. U hawnhekk għandna jisom dawn paper clips bħala clamps. Sewwa, issa la darba dawn ixfu ħankun nista' nagħti t-tinja wkoll tal-piramida, għedula hekk, sewwa. Dik it-tinja ħadd il-forma propja, il-forma prinċipali. Fil-fatt issa minn it-tinjiet kollha, anke l-aħħar waħda tal-flap, illi meta taqgħadhom flimkien, nillajnjawhom mara din tiġi bil-ponta ma' fuq u din tiġi ma' isfel. Issa din nistgħu nżommuha diġà jew bil-kollha jew kif għamilna f'mudelli oħra. Pero fil-qiegħ għamiltlu xi ħaġa nara dan għandek eżempju. Iva. Biex nagħtuh dik in-naq iktar saħħa. U mbagħad ħannispjegaw ukoll kif ħandaħlu funzjoni oħra biha dik. Ħanużaw biċċa kartonċina sewda. Sewda dan ikun iridu jipprovduha huma stess ix-xekk ġifieri mhux ħaġa mhix inkluża. Ikun hemm bżonn kartonċina. Kull ma għandek bżonn tagħmel huwa li tpoġġi l-mudell fuq kantuniera li tkun karta boom jew 90 degrees. Sewwa. Għandek dak il-qiesek. Spinġi il-forma li ħataqta. U dik tinqata bħala kwadru.
Tajb, mistoqsija Kate bil-fors trid tkun sewda jew tista' tkun. Dal-każ iva, dal-każ iva. Għax l-użu partikolari li Waħda għandha mill-funzjonijiet ta' dal-modell. Tajjeb. Da jservi ta' ħafna funzjonijiet. Essenzjalment huwa biex iżżomm it-tamir tiegħek il-mobile device u tablet essenzjalment. Imma għandu xi tliet funzjonijiet oħra. Moħbin, x'imkien fil-proċess. Dejjem hekk tħobb tagħmilhom inti. Iva, dejjem kien qatwist fil-fatt. Fil-fatt meta aħna nkunu għadna il-qieħ, jiena barra li nkun tajt kwadru, naqta' wkoll qisu s-sajz ta' ritratt tal-passaport hemmhekk. Alright, rettangolari. Il-qoddim ħan iskopru xinija, fil-mudell finali ħan iskopru xinija dik. Sewwa. Meta ħankun nesploraw Għandna naqra anticipazzjoni. ħaġa partikolari. Tajjeb. Imma għalissa dik ħasservi l-iktar biex tagħti s-saħħa lill-mudell. Kif qegħdin naraw hawnhekk imwaħla b'naqqa kollha. Ovvjament, l-istess. Sewwa nagħmlu hekk ukoll. U hawnhekk għandna żewġ slots, għandna slot li qiegħed vertikali u slot li qiegħed diagonali. Dak għax aħna nistgħu nissettjaw biex id-device li tuża tpoġġi angoli differenti. Jew dritt eżempju. Fil-fatt, hawnhekk għandi żewġ tipi ta' devices, għandi mobile u għandna tablet żgħir. Ma stax ikun xi tablet xi 7 inch jew hekk probabbli. Ekku. Fil-fatt daw id-devices, device tipiku ċellulari ħanajdu hekk jidħol eżattament fid-diagonali u jieħu l-angolu. Ħanuża l-logo tal-Artek biex nagħti eżempju. U dan jieħu angolu jisu bej wieħed u ieħor minn hawnhekk sa xi nofs paġna l fuq. Sewwa. Ħanużawh ukoll ma' żewġ modelli li ġejjin. Hija rajġa diġà interessanti. U għandna wkoll angolu ieħor li l-istess slot tatina. Jidħol dritt. Angolu ieħor. Tajjeb. Ġi tajba ħafna mal-aħħar modelli ħan naraw. Jew inkella biex tagħmel xi ħaġa quddiem id-device. Tajjeb. Xi ħaġa wkoll. Jisu tripod ngħidulu aħna. Hekk għandek tripod sempliċi imma effettiv u stabbli dik l-importanti. Hawnhekk għandek mod kif inti tasal għall-buttuna tar-ritratt minn hawn jew minn hawn. Jew minn hemm jew minn hemm ġew. Kif ukoll fil-mudell żidna biċċa teknoloġija oħra. Di tista' tkun switch tal-kamera. Mod verament sempliċi, ħan nispjega ħata malaj, kull m'għandek bżonn hija l-cutout li tajna aħna fil-mudell. Tikka tin foil, aluminium foil huwa tajjeb, ġifieri, meta inti tiksi din l-istikka, daqsxejn foil. Nista' nagħmluh il-forma kif nħossu li huwa l-mobile tagħna u dik kull darba tagħmilna snapshot kif rridu aħna. Ellaħwa. Taf tkun vera komda meta tieħu ħafna ritratti ripetuti. Mela, ħammurru issa għal xi żewġ funzjonijiet oħra li għandu dan id-device. Fil-fatt, apparti il-pożizzjonijiet differenti, inti tista' wkoll tużah biex tamplifika l-awdjo li joħroġ minn ġol mobile. Mela jiena dwar qed indoq diskajjina sewwa u ħafna mill-devices ikollhom l-speaker għaw taħt. Sewwa, eżatt. Dan insert għandu kemm hawn u kif ukoll hawn. Imma jgħidu kellu hawn isfel biss bħal ħafna mobiles. Dan jista' wkoll jintuża waqt qed tiddoq xi video biex jamplifika l-ħoss tista' tpoġġih l-speaker ġewwa. Sewwa. Tista' tagħmlu hekk inti u l-akustika taw ġewtejn biex. Tromba ħajdula hekk. L-akustika vera tagħmel differenza. Filli jistema jisu iwerża. Daqqa waħda ħolok volum tal-mużika tal-awdjo dik ukoll funzjoni ieħor. Ħammur issa l-stop motion. Sewwa. Tajjeb. Issa stop motion hija magħmula minn diversi edulon frames, diversi istanti tal-moment li qed tieħu ritratt inti, sewwa ripetuti wara xulxin b'tikka ċaqliq differenti. ċaqliq dejjem tal-oġġetti u mhux tal-kamera. Il-kamera importanti tibqa' fl-istess post. Fuq il-kamera mbagħad footage li ġaħadna biha. Sewwa. U nispjegah fuqu. Imma kieku qed nagħmilha issa dal-mument issa stess sewwa, kull ma għandi bżonn huwa li għandi karta hawnhekk, anke qed infinġi karattru. Tiftakru dik il-logħba bl-Ingliż jgħidulha Hangman u naħseb ħadd jagħtu pjaċir. Iva, u hemm ħafna fejn tilab u fejn tesplora fiha din, tista' tikteb script għaliha. Għamilt sensiela ta' videos anke b'cutouts li pinġejtu ċuħ differenti. Karti u qed impoġġew waħda wara l-oħra. Waħda partikolari ħankun qegħdin naraw hija proprja. Din feature oħra li għandu l-mobile li ma kontx nuża qabel. Ħafna mobiles, ħafna devices ikollhom il-makro. Iva. U żgur. Makro trid tkun f'dawl tajjeb. U f'distanza partikolari. Distanza partikolari u angolu fiss.
Sewwa. U meta nuża il-kamera biex propja nieħu ir-ritratt makro. U fil-fatt din it-tuffiħa din nagħtu very high definition Sewwa, photos u għadin tarawhom ukoll animati. Bħala stop motion, meta ħankun qegħdin naqbdu din mal-mudell ta' wara din, ħankun qed nagħmlu anke xi ħaġa teatrali. Interessanti. Mudell ukoll jibni fuq ieħor. Tajjeb ħafna. Interessanti ħafna. Fuq Tajjeb. il-mudell, xtaqt nżid ukoll li għandna biċċiet oħra, naħseb Dak għalija kont kont sejra u ngħidlek, ġvera. infatti antiċipajtni. Ekku. Għandna biċċiet oħra fil-cutouts li għandna available. Li propja, it-sabtu ju tara inti fejn tixtieq tarmon fil-mudell, fil-fatt jien għamilt Nisa, principalment kamera. Għamilt żewġ lentijiet fuq quddiem. Ħadd il-cutouts u qedhom. Għamilt il-logo tagħna tal-Artek fuq quddiem. Għandna żewġ knobs. Nisa kamera xi waħda klassika vintage. Għandna żewġ knobs tiġi ċirku fuq ċirku ħadd tiġi iktar tridimensjonali. Għandna oħra naħa l-oħra kif ukoll għandna xi switches li daw kollha tista' żżid magħhom ukoll. Huma decorations. Huma dekorazzjoni li mhumiex bil-forsi hekk jew. Sewa jistgħu wkoll jagħtu kulur li jridu huma forsi. Jistgħu jagħmlu ħafna affarijiet li jagħmlu għad iktar klassika tajjeb ħafna. Proset ħafna kid, vera jidher interessanti fil-fatt jiena għandi tripod, però dil-pożizzjoni vera diffiċli biex joqgħod, jiġifieri jkun verament idea tajba. Nittama li tagħmlu dan il-proġetti u jekk tagħmluhom ibatulna ritratti tagħkom skont kif tkunu żejjintuhom intom fuq korrispondenza@satar.org.mt ħalli nkunu nistgħu ntellawhom fuq il-medja soċjali tagħna.